Merħba, il-program tagħna Vale ġimgħa oħra se nqattaw din is-sija flimkien. Grazzi tal-kummenti li qegħdin tibatulna wkoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Nieħdu gost nitkellmu magħkom, nisimgħu l-idejat tagħkom u grazzi wkoll tal-proġetti sbieħ li qegħdin tibatulna. X'għamiltu intom issa aktar il qudiem ukoll probabbli se jkollna sorpriża żgħira marbuta ma' din ir-rokna wkoll. Però għallum se nibda billi ngħidilkom il-mistiedna li għandi llum. Mela bħala l-ewwel mistiedna se nitkellmu ma' Claire illi hija studenta li bħalissa qed tagħmel id-dottorat tagħha u hi tispeċjalizza fil-frifet il-lejl. Jiġifieri se nitkellmu dwar il-frifet il-lejl f'Malta. Wara imbagħad se nitkellmu fuq paġna partikolari fuq Facebook illi għamilha xi ħadd u kellu idea meraviljuża b'dak li għamel fl-opinjoni tiegħi u fl-aħħar nett se nitkellmu dwar in-naħal f'Malta. Dan kollu fil-programm Vale tal-lum, pero ħammur mill-ewwel fej Carlo għax illum ġab mistiedna miegħu Carlo ġab lajnuna qed nara. Hello Carlo. Kif inti? Hello Charmaine Fiteli, il-ħabiba tiegħek u xek Carlo. Ġib lajnuna jiġifieri. Ħabiba tiegħek sanna nafu xulxin bejwet uħor 3 snin. L-ewwel darba li rajta tagħmel xi ħaġa b'idea kienu l-kartolini. U bqajt impressjonat kemm għandha paċenzja biex taqta dawk l-istampi żgħar biex tagħmel kollox fuq xulxin. Sena oħra sabiħa dik. Affarijiet tal-idej. Minna bdejt. Minnhom bdejt jiena iva. U fil-fatt mhux ħankun qed nagħmel ix-xogħol jien illum ħankun l-assistent ta' Charmaine. Tajjeb, proset. Għandi lajnuna jiena llum. Sekk, ħajħu holiday żgħira llum. Charmaine ġabet Kemm ġibtu affarijiet sbieħ? Ġabet inna ftit affarijiet milli għamlet hi. Forsi tista' tispjegana ftit. Iva, mela dawn affarijiet li tista' ssib tixtrihom, però jista' jkun ikollok diġà għandek trej antik, lu forsi s-saddat naqra jom barax. Jew it-tebba x'hawn minnhom ikunu ishom. Flok tarmieħ. Aqqas jiġieder ġifieri għax ġast forsi tixkatlaħ naqra, ittieħ naqra żeba, bħalma minna hawnhekk, tajnih naqra żeba, hawnhekk għamilna rice paper, ribbon. U ġast għamilt naqra brownie wax. Laħwa jiġifieri dal-ġemp. Jiena ħsibtu parti mill-linjama stess fil-verità. Sigarella vera partikolari u vera laqtitni għax naħseb li għaddejt. Issa tal-iskora. Issa tal-iskora. U ġiet isa parti mill-linjama stess, jiġifieri. Dan nara kif kien. Dak kif kien u kif ġi. Dak kif kien u kif ġi. Meravilja, kif kien u dak kif ġi. Meraviglia ta' Anke veru. regali. Ekku, konna qegħdin ngħidu fil-programm personalizzati ieħor. u vera tista' tesperimenta li trid fuqhom. U ħanajdlek, jiġifieri jiena provajt nagħmel xi ħaġa hekk u jiena vera ma nafx impinġi. Assolutament. U meta jarawhom in-nies u jaraw xi ħaġa jgħidu li dik pinġejta inti, jiġifieri qas tkun tidher illi mhix karta jew tixju, jiġifieri kulħadd jista' jagħmlu dan ix-xogħol laqa żeba' inwaħlu l-istampa kif dejjem qed inti Carlo. U mbagħad daqsxejn irtokki tal-aħħar ngħidilhom jiena biex jisebħu l-oġġett. Fil-fatt taħt il-mejda għandna forsi tgħidilna x'kienu u kif ġie. Dawka kienu. Dawn għadni laqas rajthom. Dawka kienu vera fi-stat. Fi-stat ikraħ. Għandi xi tnejn minnhom fi stat veru ikraħ jiena wkoll. Ġifieri l-ewwel neħejtilhom is-sadit kollu. Kif tneħħilhom is-sadit, Charmaine? L-ewwel xkattlajthom sakemm neħejt is-sadit kollu. Sewwa. U mbagħad tajthom primer apposta biex ma jerġax joħroġ lis-sadit. Li jkun water based jew inkella. Ġifieri hawn primer li jkun water based. U mbagħad wara bdejt il-proċess normali. Żbajthom u ddekorajthom b'xi moldings, minnhom bil-moldings. Ġifieri dak li qed naraw bħalissa. Dawk ta' fuq huma moldings, iċ-ċoff, u mbagħad hemm ir-rice papers. Mad-dawra, browning wax. Sewwa, ix-xema. U hemm naqra gold. Sa fuq sa fejn ngħidu hekk, jiġifieri illum issa dawk rajtuhom lesti, però hawnhekk fuq il-mejda se nibdew nagħmlu l-affarijiet sa fuq saf. Jiġifieri illum se nibdew minn injama verġni injama li minn minsusa minn xejn, l-ewwel mhux se tagħmlu se tagħtu passata żeba u mbagħad ħajtuli jekk jogħġobkom xi tkunu lesti mill-passata ta' żeba ħalli niġu naraw kif se tkomplu l-proċess. Mela jiena nistidnek tieħu farda l-issa la se taħdem Charmaine għax inkella dik il-flokk abjad se ġibu kolorit u ma jibqax abjad. Jaqblilha tibża lih il-farda għax dak ħajkun ir-rigal tiegħi għalija tal-li ġitaw illum. Ara xeħlew. Mela mhux sentu għall-kaxxa li s-soltu ninsa jien.
L-lum il-fardal, il-fardal. Tajjeb, proset, ċarmi. Thank you, thank you. Jiġifieri li ħorru battija li ħajibqa. Miktar entnej oħra. Issa ħanara meta ħanilbsu jina x'istadna qatt ma lbist il-fardal. Ħanħallikom taħdmu u sejra niltaqa' mal-ewwel missilna tiegħi għaliex huwa suġġett interessanti ħafna naħseb jiena, għalmenu għalija sibtu interessanti żgur, il-frifet il-lejl ta' Malta. Claire Mifsud, grazzi ħafna tal-li il-qajt l-istedina tagħna. Claire hija riċerkatriċi illi bħalissa qed taħdem fuq id-dottorat tagħha flimkien mal-Conservation Biology Research Group u hija wkoll parti mill-NGO Bikref illi tagħmel ħafna ġid ukoll u ħafna riċerka sabiħa u matul il-programmi tagħna se nitkellmu aktar dwar riċerka li tagħmel Bikref ukoll. Claire nilqak magħna. Grazzi ħafna tal-istedina. Ek, inti il-frifet il-lejl ma tantx għandhom reputazzjoni sabiħa, ħanajdu hekk, għaw ħafna jibżaw minnhom, nassoċjawhom mal-vampiri, għaw min jarhom vera koroħ, però x'in kont qed infittex u nara r-ritratti li batli mhux daqshekk koroħ, jiġifieri, ħanibdew minn hemm. X'tipi ta' frifet il-lejl għandna Malta u kemm għandna speċi? F'Malta għandna diversi speċi ta' frifet il-lejl, b'kollox għandna 7. Għandna 6 li dejjem ħassibhom lokali u għandna wieħed li jemigra, ġifieri mhux dejjem ħassibu Malta. Jiġifieri għal xi żmien ikun Malta u għal xi żmien Eżatt. imur fl-Ewropa jew fl-Afrika. Mill-Afrika. Sewwa. U jżurna imma mhux daqshekk sikwiet. Tajjeb, inti kif tarafhom dawek? X'inkunu qed itiru l-fuq il-fuq. Għalfej importanti għall-ambjent daw il-frifet il-lejl, x'importanza għandhom fil-katina tal-ikel? Hemmhekk qegħdin naraw l-ikbar speċi u naħseb. Eżatt. Pala speċi għandna diversi, ġi għandek frifet il-lejl li huma l-ikbar wieħed li għandna f'Malta, bil-ġwienaħ miftuħin għandek 30 ċentimetru u li żar għandu il-daqs tiegħu daqs nofsu. Issa, Emmu żgħir. Issa l-frifet il-lejl ta' Malta u anka tal-Ewropa jiklu bis-sensetti. Ġifieri huma l-importanza tagħhom fl-ambjent huwa li jnaqsu l-insetti u anka inaqsu il-bżonn li jintużaw pestiċida. Indirettament mhux ġast huma importanti għall-ambjent, imma huma importanti anka għall-bniedem. Sewwa qed inaqsu il-kontaminazzjoni mill-pestiċida. Tajba, jiġifieri qishom il-pestiċida naturali biex Eżatt, ngħidu huma l-għamek. pestiċida Anki wirdin naturali. jieklu. Iva. Tajjeb, mela ħalluhom jgħixu kemm jista' jkun. Apparti iċ-ċajt imma huma protetti bil-liġi u x'hekk. Ma kontx Eżatt. naf. Huma protetti bil-liġi, infatti biex aħna nkunu nistgħu bħala grupp ngħinu iktar li l-protezzjoni tal-frifet il-lejl tkun iktar effettiva nagħmlu riċerka, kemm riċerka barra, ġifieri kemm riċerka fil-laboratorju u bl-użu tal-ġenetika biex aħna nifhmu eżatt il-farfett il-lejl u nkunu nistgħu ngħinu l-awtoritajiet jagħmlu deċiżjoni apposta biex dan l-ispeċi kollha tal-frifet il-lejl jiġu protetti b'mod effettiv. Huma protetti fl-Ewropa kollha fil-fatt, u x'hekk u Eżatt. ħadd ma jista' jaqbadhom u x'hekk. Eżatt, ħadd ma jista' jaqbadhom, laqqas fejn jorqdu, ma jistgħux jiġu imwaqqajn jew modifikati bl-ebda mod. Bażikament inħalluhom jgħixu fl-ambjent Eżatt. tagħhom. U l-popolazzjoni ta' Malta kbira ta' frifet il-lejl jiġifieri. Jekk tikkonsidra id-daqs ta' Malta m'għandniex popolazzjoni kbira, jekk qed tqabbilha mal-Ewropa għandna popolazzjoni żgħira u hija minħabba dal-fatt li l-protezzjoni tagħhom hija importanti iktar għax qed nitkellmu fuq popolazzjoni żgħira li għandha ħafna dbati minn affarijiet, pereżempju ma tantx hemm habitat pereżempju. Ekku, jiġifieri huma fejn jgħixu propja. Issa, bħala frifet il-lejl għandek diversi tipi, għandek li matul il-ġurnata ħassibhom ġolerien, jorqdu ġolerien. Mbagħad għandek speċi oħra, diversi speċi oħra li joqogħdu fil-fili tal-bini, ġi anka bini fili u xquq, anka madwar postijiet urbana. Sewwa, jiġifieri issiba u jgħixu anke naħseb fil-veġetazzjoni wkoll u x'hekk fejn Eżatt. insibu ġonna. Eżatt, huma matul il-ġurnata jorqdu ġifieri ħassibhom ġedaw il-postijiet. Imbagħad matul il-lejl ħajħorġu jieklu u ħassibhom jieklu l-insetti kemm fuq art agrikola pereżempju, anka postijiet urbana ħajjeklu l-insetti. Pereżempju għandek frifet il-lejl
li għandhom dieta speċjalizzata, eżempju jispeċjalizzaw fuq in-nemus, u mbagħad għandek frifet il-lejl jispeċjalizzaw fuq il-ħanfus, per eżempju. U dawn iġri jiklu ammont kbir ta' insetti u diversità kbira ta' insetti. Issa aħna nafu li l-frifet il-lejl anki f'ħafna mir-ritratti li qegħdin narawhom joħorġu bil-lejl. Però għandna l-espressjoni bl-Ingliż as blind as a bat. Veru din. Eżatt. Jekk tħares li ritratti tal-frifet il-lejl tinduna li għandek għajnejhom vera żgħar, imma fil-verità huma jaraw. U huma jaraw ħafna ħjar minna, ħafna ħjar mill-bniedem. Terġa'. Iva, li jiġri huwa li huma peress li jridu jsibu insetti minuskoli ġodlam jużaw sistema daqsxejn iktar speċjalizzata, jużaw is-sonar. Sewwa biex x'inhi is-sonar ħsejjes pereżempju? Is-sonar huma ħsejjes li jagħmlu l-frifet il-lejl u permezz tal-eku tal-ħoss li jitfgħu huma ikunu jafu fejn hu l-insett. Ħanisimgħu ftit il-frifet il-lejl kif jagħmlu. Tista' tisimgħu bidnejk jiġifieri dan? Le, nużaw apparat speċjalizzat, infatti ġibt wieħed miegħi hawnhekk, li dan huwa mikrofon u jirrikordja l-ultrasound, l-ultrasonic sound li jagħmlu l-frifet il-lejl. Jiġifieri għall-widnejn aħna ma nisimgħuhomx. Però b'dan tista' tirrekordjhom u jinstemaw kif se nisimgħu issa. Ħanisimgħuhom ftit. Dan huwa l-eku tagħhom jiġifieri. Eżatt, jekk tuża dak il-device ħadd se tismagħhom. Eżatt. U kull speċi għandha l-istess ħoss, kull speċi tagħmel l-istess ħoss. Eżatt, l-ispeċi differenti jagħmlu ħsejjes differenti, infatti bħala riċerka aħna investejna ħafna biex nitgħalmu eżatt il-ħsejjes li jagħmlu l-ispeċi differenti ta' frifet il-lejl biex aħna permezz ta' dawn il-ħsejjes inkunu nafu l-ispeċi u x'assoċjazzjoni hemm mal-ambjent li qed nagħmlu monitoraġġ fih. Tajjeb, interessanti ħafna. Issa dan is-sistema ta' eku ifixkilhom il-fatt li ikonna binjoli pereżempju jew. Il-ħsejjes ħajfixklu, il-binjoli ħajfixkel ukoll, infatti nixtieq insemmi li pereżempju meta għandek bini u għandek ħġieġ, ġerment farfet il-lejl minħabba di sistema li jużaw ħajaħbad fil-ħġieġ. Infatti ikun hawn nies li jsibuhom mal-art. X'għandek tagħmel jekk issibu Eżatt, jekk isib farfet il-lejl mal-art jew li għandu bżonn għajnuna jistgħu jikkuntattjaw il-Bikref fuq il-Facebook page. U once li jikkuntattjawna aħna nkunu nistgħu intuhom direzzjoni aħjar. Però dejjem għandek tikkuntattja xi ħadd għax da jista' jiġi salvat. Ekku, kif għedna huma kollha protetti bil-liġi. Eżatt, li importanti ma jmissuhomx infatti. Tajjeb, għaw min jgħidilhom pipistrelli bil-Malti flok farfet il-lejl, li mu terminu tajjeb. Sewa, meta qed ngħidu pipistrelli f'Malta għandna 3 speċi ta' pipistrelli, għandna l-pipistrell komuni, għandna l-pipistrell ta' kull, il-pipistrell ta' savi, u dawn huma l-ispeċi żgħar. Mbagħad għandek ukoll speċi differenti bħal pereżempju għandek speċi li tara fax għandha widnejha twal. Allura għandek il-farfett il-lejl ta' widneħ twal ta' gazler. Dan infatti ma milux li sirna nafu bih. Mbagħad għandek speċi oħra li hija l-ikbar speċi f'Malta li jgħidulu farfett il-lejl widnet il-ġurdin ta' Maghreb, infatti għandu assoċjazzjoni kbira mal-Afrika ta' fuq. Mbagħad għandna wkoll speċi żgħira oħra li fimnieħru għandu forma ta' nagħla żgħira li jgħidulu ir-rinofolu żgħir. Issa, u l-aħħar wieħed meta tkellimna li għandna wieħed li jżurna ma mhux dejjem ħassibu huwa ta' darida li da tarfu meta li għandu dembu daqsxejn itwal minn l-oħrajn. Tarom hekk, bej tarom ħelwin u bej tarom iktar tal-biża meta tarom mill-viċin, però m'għandniex għalfejn nibżgħu minnhom mhux hekk. Le, infatti huma anke bħala
bħala speċi huma speċi notfa vera jgħidu li forsi ħajġorru virus isu affarijiet hekk, però mhumiex iktar, ma jġorrux iktar mart iktar minn annimali oħra. U għal-fatt li tiddisturbhom li żżid iċ-chances li jiġu trasmetti ċertu viruses pereżempju. Claire, grazzi ħafna ta' dan it-tarif interessanti li wassaltinna, nawguralek għall-istudju tiegħek tad-dottorat ukoll. Nitolbok tażel kaxxa minn dawk li hemm quddiemek biex toħodha miegħek illi għamel Carlo. U nirringrazzjak ħafna wkoll tat-tappijiet u tal-batteriji użati li ġibtilna għaliex flimkien hawnhekk qegħdin niġbruhom biex inqajmu kuxjenza ħanaraw daqsxejn il-mistidna tagħna permezz tagħhom kemm se jirnexxinna niġbru tappijiet u batteriji minn ftit nies għaliex fil-verità meta tiġbora fuq popolazzjoni sieħa mbagħad tkun rata fenomenali. Mal-menu nqajmu ftit kuxjenza ta' kemm fil-verità niġġeneraw skart. Claire, grazzi ħafna tal-li kont magħna, grazzi tat-tarif interessanti. Grazzi, u jien għandi xi ħaġa għalik. Ixlew, dan x'inhu? Li għamlet il-mammi għalik, huwa kollox riċiklat, jiġifieri l-bott huwa riċiklat. Xi ġmiel. Magħmul bid-dekupaġġ u il-tapp ukoll huwa irriċiklat. Iġvi dan għamlitu l-mama tijak, toqgħod tara l-programmi ta' Carlo. Eżatt, toqgħod tara l-Carlo jagħmel. Proset, Carlo, qed tara kemm intallim tajjeb, proset x'isima l-mami? Rosen. Rosen, grazzi ħafna ta' dan il-fliexkun, napprezzah immens għax ix-xogħol tal-idejn vera joġobni. Grazzi Claire, grazzi l-mama tijak ukoll, nifqu għal ftit momenti tal-ikrami, ibqgħu magħna. Jina ġejt fej Carlo u Charmaine u l-production għaddejja hawnhekk ma waqfitx, isu għandna fabrika għaddejja ta' żeba jpinġu. Propjament bdejt nisħajn issa fabrika tal-passizzi, ma jiena bdejt naqra tard. Issa l-passizzi nservuhom fuq daw. Eżatt. Ġejt affaxxinat mill-frifet il-lejl, jiena nara ħafna fejn qed jiena jkun hemm ħafna filgħaxija. Ekku tkun taf l-ismijiet tagħhom tkun qed tara id-daqs. Kemm huma sbieħ interessanti fil-park. Anke sejjes. Jiena qas naf li għandna l-ismijiet Maltina lihom u għalhekk provajt illi nagħmluhom hekk biex anke nużaw l-ismijiet Maltin fejn nistgħu għaliex ħafna drabi l-ismijiet Maltin ma nifukawx daqshekk fuqhom xi darba wkoll waqt il-programm Carlo nixtieq niddiskuti l-ismijiet tal-bajjiet bil-Malti, pereżempju l-bajja ta' Għajn Tuffieħa. Per eżempju, il-bajja Golden Bay li aħna ngħidula suppost il-bajja tal-mixquqa. Imma insomma, issa xi darba nagħmlu din il-biċċa xogħol forsi ma' Sandra wkoll għaliex Sandra tħobb tmur f'daw il-bajjiet tagħmel l-snorkeling u d-dur. Mela, bdejna bl-ewwel passi u xejn. Eżatt, qed nagħtu il-bażi, l-kuluri bażi, Charmaine qed tuża kulur u jiena qed nuża kulur ieħor da ordnat li biex nagħmlu dal-kulur. Ħajja. Allura nispera li. Obdi Carlo llum. Iva, yes ma'am. Ġeneralment, jekk inti tkun taf x'se tagħmel fuqha stampa, rice paper, whatever, jaqbillek l-ewwel tażel il-kulur li jaqbel magħha. Tajjeb, jiġifieri inti fuq dan li ma stampa minn dawn. Jiena fuq dan ħanagħmel di. Din. Iva. Jiġifieri inti. Dik ma stajtx nagħmel taħtu nagħmlu skur. Tajjeb. Sewa, mela din l-istampa li għażilt inti, tajta naturalment bl-imqas, però xi kultant laqas naqtaw bl-imqas u xejn. Iva, ġieli jkun hemm każi li nxarbu u nresquha ġast kemm tinqata' waħedha. Ix-xarrab jiġifieri Xarrab mad-dawra bil-pin tista' xarrab tal-line, iva. eħeb pinsel mad-dawra ta' barra, u mbagħad meta tixxarrablek il-karta tiġbidha bil-mod tiġi iktar biex fix-xejn. tiġi hekk. U ma tiġix daqshekk Eżatti. maqtuwa Eżatti. s-seċi, tiġi naqra iktar sfumata u xek. Kemm ħelwa din l-istampa toġobni. Jiġifieri inti għażil dal-kulur li jmur tajjeb ħafna magħha fil-fatt. Eżatt, u dik l-istampa hija rice paper jew. Rice paper. Rice paper. Rice paper hija. Dik kienet naturalment, però Eżatti tista' kienet hekk. Sewwa hekk u tajta hekk. Jiġifieri inti stajt għażilt li taqta' ħabli. U stajt ħallejta kif inhi. U stajt Stajt ħallejtek għamilta u tattija sħiħa. kollha sieħa kif inhi. Inkredibbli. Hemm ħafna modi, jiġifieri qatt ma tista' tajt. Tajjeb, mela ħanħallihom lokaw jiena. Fatt ħadkun qed tuża wkoll anke il-forom
qegħdin fil-fatt Iva. taħt il- Eħeda huma U għalhekk tajtu il-forum tal- biex issaw fil-corners indaħħal, fil-kantonier indaħħal il-moldings. Etna Roma dom naqra rotop, apposta Dak naħseb minnhom biex tkun rotop tista' imma. jibqgħu hekk. Dak jibqgħu hekk. Alright, imma mbagħad la darba tkun waħħalthom se Mbagħad jibbiesu. taqsek. Però tajjeb ħafna għal meta tkun se tuża fuq oġġett pereżempju t-tundjat. Eżatt, fil-fatt hekk Eżatti. ngħidlek meta jkun xi ħaġa tonda tista' Infatti, tawġu tista' tawġu skont hemmhekk. il-forma Mingħajr ma tal-oġġett. jinqasmu. Eżatti. Jiġifieri xi ħaġa Ħaġa oħra. li tajba wkoll li Huma affarijiet innovattivi li jgħinuna nkunu iktar kreattivi. Daqshekk Drabi hu. konna diffikultà kif ħanamlu xi ħaġa imbuzza tal-barra, imma pers li l-oġġett ikun tont jew inkella jkollu forom strambi, ikonna diffikultà kif ħanużaw. Ma allura b'dal mod kemm ikollok lila tisbuħha minn qabel fil-fatt xarmejn li hekk għamlet żebata minn qabel. Importanti dik naħseb veru li ġifieri l-aħjar dejjem tisbuħhom minn qabel twaħħalhom. mhux Ikun hekk. jiddependi x'kulur se tagħmilha. Kun se tagħmilhom kulur ieħor. Qablet il-kulur Mal-istampa. mal-istampa, eżatt. Sewwa. Għax il-kulur bażi Allura la ma jkunx bħal kulur bażi l-aħjar li inti tisbuħom qabel. Eżatt, Għalli ma tisbuħhom żellitx taħt u tifranka ftit xogħol. Ekku. Milli toqgħod tirtokja mbagħad. Tajjeb. Mela, issa jmiss naħseb li twaħħal l-istampa u twaħħal dawn. mhux hekk? Eżatti. Mela jiena nħallikom taħdmu u waqt li se tkunu qed taħdmu intom nixtieq illi nkellimkom dwar din l-inizjattiva li fl-opinjoni tiegħi kienet waħda ġenjali. Mela darba kien hemm xi ħadd illi iddeċida jagħmel paġna fuq Facebook illi minna ħareġ ħafna ġid. Araw ftit ma min mort niltaqa'. Ftit ta' snin ilu kont fuq Facebook inqalleb naħseb bħalma jagħmlu ħafna minnkom u lqajt ma' din il-paġna jisimha Recycle Malta. What din xiri. U xinrajta għandu ngħid li kienet idea ġenjali meraviljuża fl-opinjoni tiegħi għaliex hija paġna interessanti ħafna. U llum ġejna hawnhekk biex niltaqgħu ma' Mark Xkembri illi huwa il-persuna wara dil paġna. Jiena nafek minn qabel imma ma kontx naf li inti wara ja. Mela Mark, kif ħloqta din il-paġna Recycle Malta? Ħloqta kont jgħat fuq il-sodda, qed naħseb x'nista' nagħmel xi naffissat naqra fuq nies jarmu l-affarijiet u jmorru l-matab. U flok jarmuhom bniedem għandu oġġett jitfgħu fuq Recycle Malta u jieħdu ħadd ieħor fil-bżonn. U minn waħda ġiet għall-oħra. Spiċċajt tgħin lin-nies bażikament, bniedem għandu pushchair flok ramieħ tefgħu hemmhekk, ħadet waħda se jkollha baby. Kollox. Meta ngħidu hekk tefgħu hemmhekk, jiġifieri jieħdu ritratt tal-oġġett li Jieħdu jkun ritratt. u jgħid isma' jien għandi dan il-pusher Eżatt. min għandu bżonnu. Min għandu bżonn. U kif ħloqta ma l-idea kif ġitek f'moħħok? Ħloqta ġitni idea kont armejt sideboard u wara li armejtu u speċjal matab. Għat aħjar ħadu ħadd ieħor użaħ għax meta mbagħad ħloqta bdejt ninduna li n-nies qed jarmu affarijiet ħafna qar minn tiegħi. Spiċċajt anka nara water heater ma jaħdimx, n-nies jieħduh jaqsmuh minn nofs u jagħmluh barbecue. This is really happening now. Ver, għaliex kif jgħidu il-velenu ta' xi ħadd huwa il-manna ta' ħadd ieħor. Eżatt. Fis-sens minn dak li jkun skartat tista' toħloq affarijiet sbieħ u jiena naf li għandna wkoll eżempji vera sbieħ. Iltqajt ma' persuna inti ma' din il-paġna u xejn. Rajt dar raġel ħabiro, kważi arrimi u bidlu f'meravilja. ċertu Charles Farrugia nsemmiħ minnaw. Insellmulu minnaw, għanna xi ritratti fil-fatt ta' affarijiet li jagħmel għandna heater, għandna Heater magna tal-ħjata. ikraħ u bidlu ektarat. Unbelievable kemm ġabu sabiħ. U iktar ta' nikuraċ u esplodit dil-paġna. Hija paġna ma fejn ma tħallas għal dak li tieħu xejn. Le ma tħallas, tidħol b'xej, nagħmilha b'xej jiena għal-gost, naħu pjaċir nara n-nies jieħdu l-affarijiet, u naħu pjaċir persuna għandha bżonn ħwejjeġ ta' baby, se jkollha baby, forsi jkunu naqra financially u toħodomi minn flok jintremew, pushchair. L-idea li tnaqqas il-konsum ukoll huwa għaliex hemm xi ħaġa li għadha tajba u tista' tagħmel użu minnha. Illum hekk ngħid in these 3 years. Eluf gbar ta' affarijiet ma marrux il-matab. U dik it-tieni soddisfazzjon. Kemm iddum hemm meta jitfgħu ritratt? 5 seconds.
Ikun hemm ġa xi ħadd li jkun Li nixtieq biss, li nixtieq huwa meta jintefa' oġġett hemmhekk mhux jaqbżu fuqu. Kultant ninnota l-istess nies, which is not fair. Nixtieq ħallu għal min verament hu fil-bżonn, mhux għax rajt ħafna ħwejjeġ ta' tfal kunu għadhom kważi ġodda u rajt affarijiet ġodda wkoll. U jieħduhom kultant l-istess nies. U mbagħad insir naf li tafawhom għall-beħ. Dik. Mhix etika. Għax l-idea mhix Edukazzjoni, naqra inqas egoizmu, naħsbu f'xulxin. Sabiħ li mara għandha bżonn pushchair, m'għandix biex tixtri u toħodha hi, u mbagħad ninduna li kienet for sale on another page. Però ħareġ ħafna ġid. ħareġ ħafna ġid. Għax ikun hemm ukoll ritratti ta' minn xi ħaġa kif rajna ta' Charles, pereżempju, u biddilha f'xi ħaġa sabiħa. Itellawhom before and after. Ikunu koroħ u mbagħad dajlu wow, you know. Aħna fil-fatt l-istudio ħin kollu nagħmlu dan taf flimkien ma' Carlo. Carlo wkoll jaf ħafna jbiddel l-affarijiet, però kellek idea sabiħa ħafna Mark. X'inhuma l-iktar affarijiet komuni hekk li jinbidlu? L-iktar ovvjament ħwejjeġ ta' trabi l-iktar anke tal-adulti u pushchairs, sofas, il-biraħ daħlet kċina bellezza, mara daħlet ġoflet, titneħħi l-kċina. Fl-okramita mara batit li żminilu għandi bżonn kċina, batit li bżonn kċina u għattila sibt kċina vera sabiħa. U suppost dal-ħodu kella. Jiġifieri tlaqqa xi kultant ukoll xi tnejn. Tajjeb, idea sabiħa. Mark jalla jkollok iktar minn dawn l-ideat produttivi. Ejwa, għandi idea fuq plastik. Kenna bżonn insibu xi ħaġa ġenjali. Fuq il-plastik jien li ma nistax nara fl-ixkun tal-plastik mal-art. Fil-fatt hija xi ħaġa li bil-bin 2 meters away u jarmi l-fliexkun mal-art. Kaxxa tal-pizza jarmija mal-art. It's 2 meters away. Come on. Dak walan fil-fatt tal-programm Vale. Il-bank Marsa Scala kollhom bil-kaxxi tal-pizza. It's 2 meters away, sometimes even closer. Ija bada, I'm not asking much. Imma l-plastik hija nixtieq. Mela, jalla toħroġ b'ideja fej forsi nkunu nistgħu nużaw. Diġà barra minn Malta diġà jagħmlu xi affarijiet. Nawgurawlek. L-appell tiegħek għal-Recycle Malta l-aħħar ħaġa? Nixtieq biss huwa li n-nies meta jagħmlu xi ħaġa fuq Recycle Malta jagħtu ċans lin-nies. Mhux kif titla' oġġett, kultant ikun hemm affarijiet sbieħ vera. Ma ngħidlekx nitħajjar noħodha jien, kultant jitla' xi buru sabiħ. Imma ngħid ħalli ħalati. Imma ħallu ħall min għandu bżonnu, forsi għandha bżonnu f'kantoniera, f'ħol. Għadil eżatt ma l-istil tagħha jew hekk. Li nara l-istess nies. U kemm għandha membri bħalissa l-paġna? 65,000. Mela jiena naħseb illi issa wara li jisimgħu din ukoll kull min qiegħed isegwina se jagħmel like fuq il-paġna wkoll u se jkollna aktar nies illi inkomplu b'dan il-proġett sabiħ fejn l-affarijiet illi forsi ma ċanna bżonnhom bħal biċċamara, jien naf minn kollox kif qed jgħid Mark, anke xi ħaġa li ma tkunx taħdem, forsi ħadd ieħor ikun jaf x'se jagħmel biha. Grazzi Mark, grazzi tal-idea tiegħek. Tibqgħu magħna fuq il-programm Vale. Mela, tistgħu wkoll tagħmlu like fuq il-Facebook page Recycle Malta ħalli tkomplu segwu dak li kien qed jgħid Mark. U la tkunu qegħdin hemm għamlu like fuq il-page Vale wkoll għaliex aħna nżommukom aġġornati u anke Carlo jagħtikom aktar pariri ta' kif tistgħu issebħu l-affarijiet tagħkom. Ix-xogħol mhix iġmielu hawnhekk, jiena qiegħda ħdejhom, ħdej Charmaine u ħdej Carlo. Carlo għadu qed jirfina l-ewwel passata. Kważi it-tielet di tajtu tlieta. All right, okay. Tridu laqsew jiġifieri id-darba. U Charmaine għada kif lestiet l-ewwel applikazzjoni tal-forum illi
konna semmejna qabel. Fil-fatt hawnhekk waħlithom issa bil-kollha u xek xarmi. Eżatti. Ħanna l-għom ftit ħalli ikunu jistgħu jarawhom. Rajtek qed timsaħ biċ-ċaruta ir-riċiklata li għandna wkoll ħalli tneħħi l-kollha Il-kollha żejda li tkun ħarġet. u dawk issa waħlu hemm inħalluhom joqogħdu ftit u imissek tibda id-dekupaġġ. Se nibda d-dekupaġġ. Se narawk tagħmilha għal Eżatti. min forsi għadu ma raniex, l-istampa tajni għal-esta u Xarmejn se tibda twaħħala. Kif tagħmel Xarmejn? Mela l-ewwel tieħu idea daqsxejn ta' Fej ġejja. fej se tpoġġija. Għax għan-nofs, ma naħa tal-ġemp jew x'imkien ieħor tidix tidher kollha għax ġilli tagħmilha fil-kantuniera pereżempju. Le, di għan-nofs. Di trida fin-nofsek. Se tagħmel kollha taħt jew kollha fuq Le, biss? ma nagħmilx taħt. Le. All right, mela din id-darba se nagħmlu fuq biss għax hija karta rqieqa ħafna Eżatti. jkollok karta ħxen. Eżatti. Tajjeb li tagħmel ftit Tajjeb, taħt tal-hemm ukoll. ħaġa ġdida jien ukoll, xis-soltu dejjem nagħmel il-kollha. Fil-fatt għalhekk saqsejta x'inti d-darba l-oħra mill taħt ukoll. Sibtni aħjar Eħe. għax sakemm impoġġija nara Iva, li veru. diġà nkun kemxet u ċaqilqet. Sewwa, Għax teħillek mill-ewwel. għandek raġun fil-fatt. Allura jekk nibda importanti imma li minn nofs il-barra. Dejjem minn nofs l-istampa l-barra, Eżatti. fuq l-isfel mal-ġemp. U tiġi isa part integrali Eżatti. mill-linjama jiġifieri. U kemm hi xi ħaġa ta' malajru? Hija xi ħaġa ta' malajr li jrid ikollok forsi ftit paċenzja x'ħafna drabi sakemm nagħmlu għall-ewwel darba jista' jkun li jkollna xi accident. Imma nibdew nibżaw li maħniex kapaċi. Nerġgħu nippruvaw it-tieni darba. U dik hija l-biċċa xogħol tiegħi mela meta jkolli xi ħaġa nibda ngħid issa di ħanamlilha pereżempju dekupaġġ, imbagħad ngħid issa jekk inwaħħala u noħħala ħażin nġiba kera pereżempju Eżatt. u tiġi jar milli se trid tagħmel. tipprova, u. Trid tipprova u fil-verità jekk xi ħaġa ġiet ħażina jew terġa' tisboħ fuqha mingħajr ma toqgħod tixkatla. Jew inkella saħansitra tixkatla daqsxejn, speċjalment jekk ikun hemm stampa, tneħħiha u terġa' tibda mill-bidu. Ġifri affarijiet żgħar kienu u kelli inċidentin ukoll, imma insomma. Karlo, il-buzzword tal-lum. Il-buzzword tal-lum ħadd spunt żgħir mill-intervista li kellek inti ma' Mark tar-Recycle Malta. Li hija rethink. Bażikament, il-kelma rethink hija marbuta ħafna mal-ħsieb tagħna. Meta niġu biex nixtru xi ħaġa, naħsbuha il-Malti jgħid qis mid-darba waqta darba. Jiena nemminha ħafna. Ħafna drabi nieħdu pereżempju immorru għand tal-merċa biex nixtru nieħdu ħafna boros tal-plastik biex imbagħad nużawhom bħala boros taż-żibel. M'għandniex nagħmlu għadik, eh? Irridu naħsbuha. U wkoll kif qal anka Mark ikun hemm ħafna ħmiġ barra. Ma fija xejn imbilli aħna morna ħadna take away, sfortunatament it-take aways jagħtu ħafna pakkettar. U dak il-pakkettar għandna vizzju niftħu it-tieqa tal-karozza u narmu mit-tieqa. Dan kollu kull manna nagħmlu niġbruhom ftit u mbagħad nieħduhom ma naddaru narmuhom id-dar. Għadna qed imbagħtu ħafna fiha din. Li naħsbu biex innaqsu il-skart li se niġġeneraw. Jiġifieri xi ħaġa aħsibha mhux taqbad toħodha u mbagħad ma tkunx taf se tagħmel biha jew toħodha biex tuża xi ħaġa oħra. Fil-verità issib x'tuża anke jekk ma tkunx dik il-ħaġa. Karlo se ħallikom ftit hawnhekk, komplu aħdmu bil-kwiet, nifqu għal ftit mumenti ta' riklami, mbagħad lura magħna se nitkellmu fuq in-naħal f'Malta. In-naħal ta' Malta. Dak huwa s-suġġett li se nittrattaw issa fl-istudio stana għadu kif ingħaqad magħna Jorge Spiteri. Jorge, insellimlek, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Inti perit, però naf li bħala namra inti wkoll naħħal. Jiġifieri trabbi in-naħal u xekk. Aħna naħla għalina ħafna minna forsi ħarsu lejha xittina x-xewka. Però n-naħla forsi kif qed inti mhijiex insett aggressiv, ġifieri meta n-naħla tkun qed taħdem fuq il-fjuri ftit li xejn ħad tkun qed tagħti każ x'qed jiġri madwarha sakemm wieħed ma jeddidix, sakemm wieħed ma jmurx jaqbadha, jew inkella tħossha medda biss ukoll meta tmur fejn kaxxa u tmissir għall-kaxxa. Jew il-bejta. Il-bejta. Normalment in-naħal
mhuwiex ħajattakka. U wkoll jekk jattakka forsi tajjeb ngħid it-tingiża tagħha mhijiex ħażina għas-saħħa, anzi għandha ħafna benefiċċji għas-saħħa. Sakemm wieħed ma jkunx allerġiku, jiġifieri ma nħarsux lejha bħala xi ħaġa. Imma tuġak. Jaf tweġġa iva, imma meta neħdu t-tilqim ukoll tweġġa, imma t-tilqim jipproteġik mill-mart. U l-istess it-tingiża tan-naħla kontra ċertu mart fl-għadam pereżempju, hija tajba ħafna, dawn suġġetti kbar ġifieri fuqha. Li titkellem fuqha, però it-tingiża ta' naħla mhix it-tingiża ta' żunżan, u xejn. Differenti kompletament, ġifieri anke bħala kimika, mhumiex l-istess. Tajjeb, għalhekk inti qed tgħidlek. Mela issa aktar il-qudiem se nitkellmu fuq iż-żnażan ukoll. In-naħal x'irwol għandu fin-natura? In-naħal bażikament l-iktar xogħol li għandu jagħmel fin-natura huwa li jdakkar. 80% ta' li kelli nieklu ġej propju għax darba n-naħla dakret fjura li minn fjura saret fratta jew żerja li mbagħad se titsaret pjanta oħra u rġajna ħadna mbagħad li kell minnha jew tmajnija l xi bejjem u ħadna li kell minnhom. Apparti minn hekk, ġifieri jagħmlu diversi affarijiet oħra, prodotti oħra li nieħdu direttament mix-xeda mill-kaxxa tagħhom li ħanitkellmu dwarhom iktar tard. Tajjeb, in-naħal Malta veru meddet? Mela, t-teddida qiegħda kullimkien. Fid-dinja kollha. Fid-dinja kollha. F'Malta t-teddida hija differenti. Għas-sempliċi raġuni li Malta hija art żgħira, limitata, mdawra bil-baħar. Għal din l-art hawn ħafna naħal u l-ammont ta' ikel għan-naħal huwa limitat u kull ma jgħaddi żmien dejjem dan qed jonqos bi-żvilupp mhux sostenibbli l-iktar ġifieri. Għaliex qed neqirdu l-għeliq tagħna u l-postijiet fejn naħal isibu l-ikel tagħhom. Anke prattika agrikola intensiva hija mhux sostenibbli għaliex in-naħal ħafna mid-drabi jira fuq fjuri li huma slavaġġ. Jekk allura l-prattika agrikola tkun intensiva ħafna, dan il-fjuri slavaġġ ma jgħixux. Allura n-naħla mhux ħassib is-sors tal-ikel tagħha. Ġifieri prattikament l-ikbar teddida fost teddid ieħor li ħanġu għalihom anke iktar tard huwa l-bniedem. Ġifieri l-bniedem bil-prattika tiegħu anke b'importazzjoni ta' naħal ikun qed jagħmel ħsara kbira. Speċi oħra ta' naħal jiġi. Ma jkunux speċi oħra, jkunu sottospeċi jgħidulha, għax f'Malta għandna sottospeċi ta' naħla Maltija, ġifieri din hija naħla li kienet hawnhekk minn qabel bniedem u nafu li hija ta' discendenza Afrikana li hija xi ħaġa rari fl-Ewropa kollha tista' tgħid għaliex l-unika naħal discendenti minn l-Afrika huwa tagħna ta' Malta u ta' Sqallija. Interessanti. U dak jixet li Malta kienet parti mill-Afrika wkoll. U di baqgħet tevolvi u baqgħet tadatta għall-klima u l-kundizzjonijiet ta' Malta. Issa, meta wieħed iġib naħal minn barra, peress li dan huwa l-istess speċi fil-verità, imma huwa sottospeċi ġifieri adattat għall-klima oħra l-post ieħor, it-taħlid bejniethom jista' jsir u jkun riproduttiv, ġifieri jista' jibqa' jikber in-naħal. Imma li jkun qed jiġri li bħala naħla meta titħallat ma tibqax daqshekk adattata għal-lokal. Dak it-taħlit. Għax tibdel il-karatteristiċi tagħha. Eżatt, dak it-taħlit mhuwiex tajjeb. Allura x'nistgħu nagħmlu biex nipproteġu aħna forsi n-nies komuni ta' kuljum, ejja ngħidu hekk. Ekku, mela, n-nies komuni ta' kuljum naħseb li nistgħu nagħmlu l-għonet jekk hemm xi naħal nirrispettaw għax hemm ħafna xogħlijiet li n-naħal jagħmel u vera jagħmel sagrifiċċji kbar għal produzzjoni vera baxxa f'Malta. Malta ma tantx konna produzzjoni kbira minħabba l-limitazzjoni tax-xita, tal-fjuri li semmejt. Issa, min għandu pereżempju xi sorsi tal-ilma, jinnaf vaska jew xi ħawt, dak tajjeb li ikun hemm xi affarijiet jiflowtjaw fil-wiċċ biex in-naħal ikun jista' jmur jaċċessa l-ilma speċjalment fis-sajf. Dak huwa mod ta' għajnuna ta' kif nistgħu ngħinu lin-naħal. Hemm min kien jgħid
li jagħtu lin-naħal ilma bit-sokkor jew titfgħu kuċċarina sokkor, dik hija assolutament ħażina ilma ċar. u tagħmel ħsara kbira lin-naħal. Tajjeb. Bil-banda l-oħra, wieħed jista' forsi għandu ġardina jkollu pjanti li jagħmlu fjuri li huma tajbin għan-naħal. Fjuri indiġeni huma aħjar tista' tgħid għax kważi tinsihom, jaqbdu mbagħad tistaqsi issaqihom u jikbru jagħtu l-fjuri u n-naħal isibu l-ikel tagħhom hemmhekk. Fadlinna l-aħħar ftit minuti biex nitkellmu ftit fuq il-prodotti tan-naħal li inti ġibt miegħek qed nara x-xeda u xek. Iva, x-xeda tan-naħal li ġo fiha hemm ukoll it-trab tad-dakra ippakjat ġo ċelloli. U x'namlu bih dak it-trab tad-dakra? U dak hija tanka hawnhekk Sewwa it-trab hemmhekk? tad-dakra sewwa dakka huwa sors ta' proteini għan-naħal. U huwa wkoll sors ta' proteini anka l-bniedem, jiġifieri jekk il-bniedem jieklu da, jista' jużah bħala proteina biex ikompli jkabbar il-muskoli. Huwa tajjeb għal min jagħmel training. Jintuża fl-ikel jiġifieri? Jintuża ħafna ma' smoothies, pereżempju, jew inkella ma' xi protein bars, dawn l-affarijiet. Tajjeb. Hemm ukoll il-ħalib tan-naħal jew royal jelly. Sewwa. Dak huwa Dak il-fliexkun iż-żar il-fliexkun net iż-żgħir. bit-tab tas-sufra fuqu, eħe. Dakka huwa prodott li n-naħal jitma' lir-reġina, Ftit jagħmlu minnu. jagħmlu ftit minnu ħafna u joħroġ propju minn ġadin iċ-ċellola, din hija ċellola ta' reġina minn fejn tfaqqas ir-reġina. Ir-royal jelly fih ħafna vitamina B. Huwa prodott huwa vitamina ma tantx isiba fi kell ieħor huwa tajjeb għal kontra l-istress. Meta wieħed jieħdu jgħinu biex l-istress taffih. Tank għandi bżonn minnu mela jiena. U dik il-ħaġa kannella? Mela, dik hija propolis. Bil-Malti ngħidu la żaftur. Kelma daqsxejn bombastika. Zaftur. Il-propolis huwa bħal raża li toħroġ mis-siġar. Jew inkella minn waraq ġodda jew fjuri ġodda għadhom qed jispuntaw li natura tagħmilhom biex tipproteġi dawn il-weraq għax ikunu fina ħafna meta jkunu għadhom żgħar. U l-insetti normalment imorru biex jikluhom. In-naħal kapaċi jiġbor minn dan il-propolis u imur ġol kaxxa tiegħu biex juża l-propolis hemmhekk u jirreplika dak li jiġri fin-natura biex iżomm l-insetti l-barra. U tajjeb ħafna bħala antibatteriku wkoll. Huma jużawh in-naħal fix-xeda ġifieri u nerġgħu nħarsu naqalih ix-xeda naraw skur dak jużaw biex jesterilizzaw ukoll. Kemm interessanti, kellna għandna l-asel ta' Malta wkoll. Dak jaffu. Ġifieri nistgħu għax allum se jkollna nifqu hawnhekk, però se nitolbok terġa' tiġi darb'oħra għax kelli aktar mistoqsijiet nagħmilek, speċjalment kif irreferejna l-ewwel darba id-differenza bejn naħla u żunżan pereżempju, u jkollna wkoll nitkellmu ftit fuq il-pesti, pereżempju il-bal ta' żunżan, insomma dik għal darb'oħra. Jorge, nirringrazzjak immens tal-li kont hawnhekk magħna, nixtieq nirregalalek kaxxa milli għamel Carlo stess, isażel waħda inti u ħuda miegħek, grazzi ħafna tal-li kont magħna u nerġgħu niltaqgħu. Grazzi. Grazzi. Nifqu għal ftit momenti ta' riklami. Mela, wara dik id-diskussjoni li kellna dwar in-naħal ta' Malta, senduru għal-fnik issa. Le, imma vera ġiet ħelwa din il-chopping board li għamlitilna Charmaine. Wow, Charmaine, biċċa xogħol vera sabiħa. Thank you. U rajnik kif għamilta, jiġifieri l-ewwel żbajta minn taħt imbagħad waħħalt il-fenek u xek. Eżatti, imbagħad għamilna l-fenek bid-dekupaġġ, u mbagħad għamilt waħħalna l-moldings, u għamilt ray stenciling bl-stencils. Issa din hija xi ħaġa ġdida naqat ma użajnija minn għalija Carlo fil-programmi tagħna. Le, ray stenciling jiġifieri inti tixtri stencil jew tagħmilha b'idejka tara inti. Tipo ta' paste biex ma tiġix ċatta, tiġi 3D mhux bħal meta tagħmilha bil-żeba bil-pinsell. Mhux kif għamiltina fit-trej. Sewwa. Tiġi mabża. Issa naraw x'għamilt inti fit-trej. Jiġifieri kull ma trid tagħmel tixtri xi tip ta' patina. Eżatti. Tagħtiha l-kulur, jew inkellek tixtriha mingħajr kulur, lesta tista' tisbuħ wara. Jiena nitfala Inti titfa' l-kulur magħha. Jiena normalment nuża l-patina normali, u mbagħad x'intinxef nerġa' npoġġi l-istensil u nisbuħ. Eksibni iktar faċli. Inti għalik iktar faċli hekk veru, kif tħallathom bil-lest ikunu Iktar ġiba eżatt. Araw daqsxejn kemm ġiet ħelwa, jiġifieri
L-antana kien li namlu speċi ta' injama biex isservi l-ġobon fuqa. Imissa spiċajna ħamdendlu għax. Dendila fiċċina. Għax veramentissebbaħ l-ambjent. Xaħġa sempliċi, ftit zigarelli mill-li kellek l-istess, waħaltom bħala ċfuf, zejda, uħloq ċaħġa vera sabiħ. Affarijiet żgħar Proset, ma jagħmlu differenza. U jiena għandix fuq U ukoll. inti, kol, ħanara, Minna Karlo. wkoll. Waħlitom li xarmejn, ġifiri, mux jiena. Inti xkont qed tagħmel Mela, fil-verità? jiena għamilt użajt l-isfar bħala bażi ta' kullum, skont il-madam, umbat għamilt id-dekupaġġ. Sewwa, kellek Użajt. stampa jiġifieri x'kien fiha l-istampa dawk it-tlet nisa? Daw it-tlet ibniet. Stampa sħiħa waħalt? Iva. Stampa sħiħa, A4 bej wieħed u ieħor. Użajt it-teknika li juritna xarmejn l-ewwel. U nista' ngħid li vera taħdem u vera komda. Li tagħmel fuq Li biss. tagħmel il-kollha Kollha fuq biss. Eżatt. Mela issa darbohra meta nagħmel xi ħaġa ħanagħmel hekk jien ukoll, ħalli Mbagħad, nippruvaw. U intom hawnhekk- ukoll pruvawha. Waħħalna forma, Illa kemm biddiltu. użajt l-stenciling hawnhekk. Issa hawnhekk tidher id-differenza bej l-stenciling Dak u huwa ir-race stenciling stenciling. ċat, jiġifieri kull ma mint inti użajt iż-żeba. Eżatt, użajt iż-żedba u mlejt l-stencil biha. Jiġifieri din hija l-istencil li inti użajt. Eżatt, u mbagħad Ġast użajt tagħmlu ix-xema bil-brush. favorita tiegħi u ta' xarmejn li hija xema kannella biex ħloq teffett naqri iktar antikwat. Inti ħatamlilha xema di xemmi? Le. Le, ħatħalliha kif Ħalliha inhi. hekk. Tajjeb. Kif tinxef kemm intihom xkatlatura biex dawn fejn għandek tilejn ġuċatti madwar tab. Tajjeb, għalissa nħalluha hekk, jiġifieri ir-race stenciling tixkat laħftit ħajġi Eżatt, daqsxejn waħda iktar. ħafifa. Li jien joġobni kif inhu, jiġifieri la m'intix se tuża imma sa ma żejmi ġast għad tista' inti tħallija fejn tiela. tneħħilha ftit U dawn għall-gusti huma tiegħek. dawn huma żewġ idejat oħra li ġabetilna xarmejn kif tista' tagħmel ukoll Dan għal dan jikkomplementa it-tila trej? tal-ġobu. Sewwa, kemm huma sbieħ. Huwa żewġ Bl-istess teknika li użajtu hawnhekk, dekupaġġ, jiġifieri stenciling u Eżatt, xek. zigarelli. U ftit xfuf u daqsxejn wax. Issa dik qed nara skura ħafna tan-naħa tax-xelluk Fiha tiegħek. ħafna wax Ħafna kannella. wax. Il-wax kif tapplikah, Karlol, minn forsi ma segwinix fl-ewwel Nista' ġurnata. nurikom malajr. Mela, kif isir il-wax? Issa, jiena m'għandix il-pinsel propja, ma ħanuża pinsel Sewwa. ieħor. Jiġifieri Jekk tara li tagħmel xarmejn fi- bħalissa teqleb għajni għax meta nagħmel hekk tirrabja. Għaliex? Għax suppost hemm il-pinsel apposta għall-wax. Għal-wax, all right. Issa, biex tapplikah għamilt ftit wax mal-pinsel, ħantih. Jiena Hawnhekk ħaniskura. nitwelwerex intamelek, jiġifieri, għax tibda tara stampa sabiħa, mbagħad tara dik iċ-ċappa kannella ġejja. Eħe? Issa, għawek. Issa la darba tkun għamiltu. ħafna kannella. Ħana mbagħad ċarruta mill-li għandna u ħanimsaħ l-eċċess li hemm fuq. U ġejna ġejna fil-glorja. Ma jibqax. Eżatt, jiġifieri il-qata mhux ħaddhom iktar minn 5 sekondi. Kemm ittieħad effett iktar antiki su. Eżatt. Bix-xemat. U inti Saqlajt ċfuf kollha, Karlo, ħajkollok terġa' twaħħal. wafuri xormi. Għax għadhom friski Għax ma hawnhekk, nixfitx u id-decoupage. ekku. Il-ħin jiġru warajna se jkoll insellmilkom hawnhekk, Xarmin, grazzi Ringrazzjak ħafna ħafna. tal-istedina tagħkom. Kien ta' pjaċir għalija li tkun Għalija hawnhekk wkoll. miegħu ma' Karlo, grazzi Karlo tas-sol Grazzi tiegħek lilek. ukoll. U grazzi lilkom illi segwejtuna. Aħna niltaqgħu bħallum ġimgħa fl-istess ħin, grazzi lil kru tekniku kollu illi waslilkom ukoll il-programm Vale ġewwa darkom. Niltaqgħu. Ciao.